Semmi żewġ membri mill-Partit Laburista li tammira fix-xogħol li jagħmlu u għalfejn. Mela, forsi l-kelma nammira mhix eżatta. Hemm xi ħadd li tammira nirrispetta Iva. Tajjeb, jien nirrispetta ħafna Michael Falzon bħala politiku. Kien hemm sitwazzjonijiet anke diskutej miegħu privatament fuq ixu illi kont inkwieta dwarha u ma għadx noqgħod nagħmilha ixu pubblika għaliex kien jinteressan li tiġi riżolta mhux li nagħmel kapital politiku minnha, jien nipprova ma nagħmilx kapital politiku minn issues. U anke nammira għaliex fil-mument l-aktar diffiċli tal-Partit Laburista meta kien tilef anke l-elezzjoni tal-2008 kienu l-persuna li konna rajna pubblikament barra. Ħadd ieħor kien inħeba. Barra Ġifieri tammira l-kuraġġ tiegħu. Mela xi. Int kuraġġuż? Iva. X'hemm fl-istorja tiegħek li għajlek ta' jiena bdejna nkuraġġuż. Ħatejd li allura lekket li Michael Falzon tammira ħalek. Lejn ammira ħafna nies kuraġġużi. Fl-2017 kif tlifna l-elezzjoni jiena mort ukoll nitkellem meta kien hemm bżonn. L-ewwel opportunità li kien hemm Xarabank pereżempju. Tgħidli għalhekk kellimt semmejt Michael Falzon le, ma nammirah għal dak li għamel u jien għamilt l-istess. Għax taf li kienet ħaġa diffiċli. Żgur li kienet diffiċli. Ok, tieni persuna? It-tieni persuna illi naħseb illi nista' ngħid nammirah għal dal-persuna. L-Oliver Xikluna. Kon bestment tiegħu jendal. Ejja, jiena ma nafux personalment. Ovvjament nafu ftit fil-Parlament u li nammira fih u għaliex sissa nispera li jibqa' għandu sens ta' rispett fil-mod kif jitkellem fil-diskors, jitkellem fuq l-ixu mhux fuq il-persuna. U fil-waqt li jiena bil-fors irid fix-xogħol tiegħi nirreferi għall-persuna, nipprova kemm jista' jkun ma nwaħħalx timbri mal-persuna. Jien ngħidlek li int qed tikdeb però ma ngħidlekx giddieb. Għalija tagħmel differenza kbira. U tkellem kontra l-klientelizmu ukoll pubblikament.